Il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat qassam iżjed minn €1,000,000 f'fondi allokati lil 40 għaqda volontarja u 12 il-Kunsill Lokali u Kunsill Reġjonali biex jitwettqu 52 proġett ġdid. Tali proġetti jinkludu dawk relatati mal-protezzjoni ambjentali, titjib tal-kwalità tal-ħajja fil-lokalitajiet, kif ukoll interventi ta' restawr u konservazzjoni ta' spazji pubbliċi fost oħrajn. Dawn il-fondi ġew ippreżentati mill-Ministru responsabbli Ġulja Farrugia u nataw wara proċess li kien miftuħ għall-entitajiet eligibbli taħt l-iskema Community Support Scheme. Il-Ministru Farrugia spjegat li dan l-investiment huwa xhieda tal-viżjoni l-politika tal-Gvern li dejjem issaħħaħ il-qafas soċjali u komunitarju tal-pajjiż. Dan il-Gvern investa aktar minn €1,000,000 biex inkunu nistgħu nwessaw dan il-fond u permezz ta' fondi maħruġa mill-Gvern setgħu japplikaw u b'kollox għandna 52 proġett interessanti u varjati li ser ikunu qed jiġu implementati fuq medda ta' xhur fil-pajjiż. Tabbar ukoll li t-tieni sejħa l-proposti taħt din l-iskema se toħroġ fix-xhur li ġejjin. Permezz ta' din l-iskema, aktar minn 900 għaqda volontarja li operaw f'waħda mill-21 lokalità u eligibbli biex jiksbu fondi għal proġetti diment li jkunu reġistrati u konformi mal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji.